Wieħed ma jistax jinjora l-fatt li l-mudell ekonomiku li għandna bħalissa mhuwiex sostenibbli. Krejnijiet kullimkien il-qerda tal-ambjent, blokku koroħ tal-konkrit madwar il-Gżejjer Maltin u żieda allarmanti fin-numru ta' barranin madwarna. M'għandniex ngħidu dan kollu qed inaqqas il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Hekk sostna l-esponent laburista Desmond Zammit Marmara f'artiklu fis-sit elettroniku ta' Newsbook fejn insista illi l-ekonomija ta' pajjiżna tibbaża wisq fuq il-kwantità. U saħaq illi jekk il-popolazzjoni tal-Gżejjer Maltin tibqa' tiżdied b'din ir-rata, il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha se tkompli tieħu daqqa l-isfel bit-traffiku jkompli jiżdied, il-listi ta' stennija tal-isptar Mater Dei jiżdiedu aktar milli huma u l-bini sfrenat kullimkien jibqa' għaddej. Fil-waqt li saħaq il-pressjoni fuq il-provvista tad-dawl f'pajjiżna inevitabilment se tissokta. Din hija l-aħħar kritika interna li waslet fl-aħħar ġimgħat fuq Robert Tabela li qed jibqa' jistina rasu u jkompli jmexxi fuq dan il-mudell ekonomiku minkejja l-appelli kollha. Inkluż tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana, illi wara li fis-snin passati kien wieħed mill-protagonisti ewlenin ta' dan il-mudell fl-aħħar ġimgħat irrealizza li l-pjan ekonomiku li mbotta l-qudiem m'għadux sostenibbli. Kritika wara l-oħra. Kritika mill-ex editur tal-Orizzon Franz Girxi, kritika mill-ex deputat mexxej tal-Labor Joe Brincat, kritika mill-ex Ministru Laburista Evarist Bartolo dan fil-waqt li sorsi ta' min jorbot fuqhom qrib sew tal-Kabinett ta' Abela u ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed jisħu li Abela nnifsu qed jitlef il-kontroll. Waqt li l-Gvern qed jaffaċċja din il-kriżi, il-poplu jinsab f'gat fit-trab, ġamjat fit-traffiku, imwaħħal taħt il-pis tal-pressjoni u l-ansjetà. B'kuntrast, il-Partit Nazzjonalista ġimgħa wara oħra qed jimbotta l-qudiem proposti għal għajxien aħjar għal poplu Malti u Awċi, f'appell għal mudell ekonomiku li jiggarantixxi il-kwalità tal-ħajja.